Mijiet ta' Maltin u turisti attendew għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Open Day organizzata mill-Forzi Armati ta' Malta li għattini sena konsekuttiva nżammet fil-Valletta Waterfront. L-attività saret fil-wara nofsinhar tas-Sibt, propju fil-ġurnata li fija jitfakkar Jum l-Armata. Matula wieħed seta' jara diversi kapaċitajiet u tamir tal-Forzi Armati bħall-uniformijiet, il-laneċ, helikopters u ajruplani fost l-oħrajn. Wieħed seta' jara wkoll kif jaħdem ir-robot tal-Explosives Ordnance Disposal li jintuża biex ikunu diżattivati l-bombi u l-ħidma bord il-patrol boats. Interessanti il-mekkanizmu illum ħafna minnu kompjuterizzat li jintuża abbord dawn il-vetturi marittimi, xhieda tal-investimenti li l-Armata gawdiet minnhom fl-aħħar 20 ta' snin. L-Open Day tas-Sibt kienet ukoll okkażjoni biex żgħażagħ ta' aktar minn 18-il sena jitħajru jingħaqdu fil-Forzi Armati wara li jkunu segwew mill-qrib il-ħidma tal-5 reġimenti tal-Armata preżenti fil-Valletta Waterfront fosthom mbagħad ta' dimostrazzjonijiet.